Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għall-programm tagħna. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu flimkien din it-talba li kienet ħafna żgħiża għall-Qaddisa jekk li qegħdin nitkellmu fuqha. U Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nisself ruħi din il-virtù li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mleħniena bl-qis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet o Ġesu ta' qalb ħelwa wumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżis semmija fejn ħallejna l-aħħar darba. Konna għedna li Terezina kienet imnikta li t-tabib ordnala dak il-ħalib li kien iġala tibki biex tixorbu. Ma kienx jista' jinżlilha. Pero talbet u inaqdet tant mal-mulej li spiċċat tgħid: irnexxieli nirbaħ dwar il-biċċa tal-ħalib u aċċettajt biss għall-imħabba ta' Alla li nieħdu. Kien l-4 ta' Lulju u Pauline tirrakkuntanna li kien filgħaxija u tajt meta uħti Therese qalet: sidna l-mulej miet fuq is-salib f'agonija kbira u b'dana kollu din hija l-mewta ta' mħabba l-aktar sabiħa. Din hija l-waħdanija li raw. Ħadd ma ra dik tal-Verġin imbirka. Li tmut bl-imħabba ma jfissirx li tmut f'xi estesità. Ngħidlek bla tlaqli oħt, jidirli li din hija l-esperjenza li għaddejja minna jien. Bad Pauline tkompli tajt: ħareġ li dal-kliem, inħoss li inti sejra s-sofri bosta Therese. Qalt li x'importa. It-batijiet jistgħu jaslu sat-tarf tagħhom veru, iżda jiena żgura li Alla qatt musejjer jitlaqni waħdi. U komplettejt lill-uħta Pauline: jien lil Patri Alexis għandi għax nibqa' nafulu ħafna. Għamilli ġid kbir. Dan Patri Alexis ipritka l-irtira s-sorijiet tal-Iżjiem mit-8 sa 15 tal-Ottubru tal-1891 u matul dan l-irtir Suor Therese irċeviet grazzi kbar fil-ħajja spiritwali tagħha. Tajt anki Patri Almir kien jimxi miegħi bħalli kieku kont għadni tifla żgħira, b'dana kollu għamilli ħafna ġid ukoll meta kien qalli li ma kont ħatja ta' ebda dnub mejjed. Patri Almir kien direttur spiritwali ta' Oħta Mari u koll pritka fil-monasteru tal-Iżjien
l-irtiri ta' Ottubru 1887 u Mejju 1888. U żgura lil Therese li kienet għada postulanta li f'ħajjita qatt ma kienet offendit lill-Alla b'mod gravi u żied jgħidilha li kellha tinżiħħaj lill-Alla għal dan. Fil-5 ta' Lulju Pauline tgħid: kont qiegħda nkellimha fuq in-nuqqasijiet tiegħi u qalt li jien ukoll għandi n-nuqqasijiet tiegħi, imma jien nitenna bihom u mhux dejjem nasal biex nintrefa mill-ewwel il fuq mix-xejnijiet ta' din l-art. Ngħidu aħna inħossni mħawda minħabba xi ħaġa bla sens li nkun qed jew għamilt. Mbagħad nidħol daħla fija nnifsi u ngħid ja ħasra lija, għadni fejn kont fil-bidu. Iżda dan ngħidu lil innifsi biħlewa kbira u bla dwejjaq ta' xejn. U għajek ħlejju li nħossuna dajfin u ċkejknin. Ma din eżis semmija, qed tgħidilna. Meta nkunu mexxin fil-ħajja spiritwali u narawna nonqsu li għalkemm inħobbuh imma xorta naqgħu f'ċerti nuqqasijiet ma naqtawx qalbna. Dan jagħmilna li qed tgħidilna Teresina u ħlejju li nħossuna dajfin quddiem Alla tagħna. Mbagħad tkompli tgħid oħd. La tkunx imdejqa daqshekk meta tarani marida, għax tista' tara kemm hija tiżommni ħin ja Alla. Jiena dejjem ferħana u kuntenta. Pauline tgħidilna din uħti razzanta li kienet turi lil Ġesu b'żewġ tfal żgħar li żar wieħed kien tela f'ħoġru waqt li l-ieħor kien bil-wifqa f'riġlejh ibuslu idu. U din Therese qalet: oħt, jien dan l-aktar żgħir ara li tela f'ħoġru li qed jolli rasu ċkejkna u jżiel b'Ġesu bla biża ta' xejn. It-tifel ieħor ma jogħġobniex daqshekk. Hija tiġi pruħu bħal wieħed kbir, qalulu xi ħaġa qabel u jaf li għandu juri qima lil Ġesu. Fis-6 ta' Lulju mbagħad tgħid Pauline kienet għadha kif bdiet tisol u neħħit ftit demm meta qedtilha: se tħallina mela? Wiġbitni: le minix. Il-konfessur qalli: se jkollok tagħmel sagrifiċċju kbir biex tħalli lil ħutek u Eġiptu. Imma jien ma ngħidx li sejra nħallihom, anzi bil-maqlub, wara mewti nkun eqreb tagħhom. U komplet: naħseb li għal dak li għandu x'jaqsam ma' mewti ikun meħtieġ li jkolli l-istess sabar li kont neħtieġ fil-ġrajiet il-kbar l-oħra ta' ħajti. Ara, tħall fil-Karmelu meta kont għadni feta żgħira. U b'dana kollu, wara li kollox kien lest biex nidħol, kelli noqgħod nistenna 3 xhur. U l-istess ġara wkoll biex ħadd il-libsa reliġjuża u mill-ġdid l-istess għall professjoni tiegħi. Tajjeb, l-istess qed jiġri f'mewti, dalwaqt tasal fuqi imma ikolli nistenna xi ftit. Bad qalet lill-oħta Pauline: meta nasal is-sema ikolli nersaq lejn Alla bħal neputija ċkejkna ta' Sor Eliżabetta. Meta din kienet wieqfa quddiem il-grada tal-pallatorju tiftakarot, meta qalet dak li kellha tgħid u għamlet bħal reverenza, olliet idejha l fuq u qalet: Ena lil daw kollha li nħobb. U Alla qed jgħidli xi trid ċkejkna tiegħi Teresina u jiena nwieġbu ena lil daw kollha li nħobb. U mbagħad nagħmel l-istess quddiem il-qaddisin kollha. Mbagħad Pauline tgħid qedtilha: illum int ferħana tassew
naħseb li rajt il-ħallil, tinsewx il-ħallil huwa Ġesu. Zidet tgħidli, Iva, kull meta mmur għall-ar nerġa' naraħ. Imma wkoll kieku ma naraħx, jien hekk inħobbu li nibqa' dejjem ħinja b'dak li jagħmel hu. Minix sejra nħobbu inqas li kieku kellu ma jiġix għalija u jisraqni minn hawn, anzi propju bil-maqlub. Meta jħawwadni namillu kull xorta ta' komplimenti u ma jkunx jaf se jaqbad jagħmel bija. Din Tereżina tgħidilna, rajt silta sabiħa fir-riflessjoni tal-ktieb L-Imitazzjoni ta' Kristu li tgħid, Sidina l-Mulej temma b'kull għaxqa ta' Trinità meta kien fil-ġnien taż-żebbuġ u b'dana kollu l-agonija tiegħu ma kinitx inqas fil-ħruxija tagħha. Huwa misteru, imma niżgurak li jien nifhem xi ftit minnu għax qiegħda nduq xi ħaġa mill-istess esperjenza. U tkompli tgħidilna Pauline, kont qed lampata bil-lejl quddiem il-Verġni ta' Tbissima. Din kienet l-istatwa tal-Madonna li baqgħet magħrufa bħala l-Verġni ta' Tbissima minħabba dak li ġara fil-fejqan ta' Teris wara l-marda misterjuża li kienet ħakmita fl-1883 meta kienet għandha 10 snin. Dan il-fejqan seħħ f'jum Għajt il-50, 13 ta' Mejju 1883. Tkompli Pauline, jinxel din-lampa sabiex naqla l-grazzja li Teris ma tibqax tisol u tneħħi d-demm. Imma hi qaltilha, mela jent m'intix tifraħ li semmut? Sabiex jien nifraħ huwa meħtieġ li nibqa' nisol u nneħħi d-demm. B'dana kollu, għallum dak kollu. Jiġifieri jeżis semmija din il-qaddisa tant kienet ċewqana li tmur fejn Ġesu, oħta qed titlob għaliha u tixgħal ix-xema biex tfiq u Teris tixtieq il-kontra. Bad Pauline terġa' tgħidilna kienu 8:15 ta' filgħaxija u ħadtilha l-lampa ta' maġemba li kienu nsewi qiegħdu ħdejha. Dejta wkoll f'xi ħwejjeġ oħra żgħar. Ħassitha mqanqla sewwa u qalt li, Oħt, int dejjem imxejt miegħi b'dan il-mod. Ma nistax nurik bil-kliem kemm jiena grata lejk. Imbagħad waqt li bdiet tixxotta dmuħ is-suktat, qiegħda nibki għax tassew li nitqanqal quddiem dak kollu li jien għamilt miegħi sa minn tfuliti. Għandi għax inkun nafulek. Iżda, meta nkun sema ngħid il-verità kollha lill-qaddisin kollha ngħidilhom, hija oħti li tatni dak kollu li qed joġobkom fija. U f'mument minnhom din il-qaddisa tagħna titnijat u tajt, meta sa jsir il-ġudizzju tal-aħħar. Kemm nixtieq li jsir issa f'dan il-waqt u x'se jiġri wara. Qiegħda nagħmel ħafna sakrifiċċji żgħar qalet. U fis-7 ta' Lulju saret din it-taħdita bejn Pauline u Teris nisimgħuha. Wara li reġgħet neħħiet id-demm għal darb'oħra, qalet it-tarbija dal-waqt se tmur tara lil Alla t-tarbija qed tgħidha li nfisha. Kienet issejjaħ lilha nfisha baby meta kienet issib ruħha qalb ħuta kollha ikbar minnha. It-tarbija dal-waqt se tmur tara lil Alla u Pauline qalet staqsejta qiegħda tibża aktar mill-mewt issa li qed tara
Ek qrib u jiġbed inqas u inqas. U s-suktajt nejdila edha tibżam il-ħallil, din id-darba jinsab fil-bib. Qalt li, le, mux qiegħed fil-bib, diġà jinsab ġewwa, ġifieri qed tħossha tant marida. Imma x'qed tgħid toħt? Jekk inhiex nibża mill-ħallil, kif nista' qatt nibża jien minn xi ħadd li nħobb daqshekk. X'il-ħallil tinsewx huwa dejjem il-mulej, jekk tixtieq li jisraqa u jaħodha miegħu. U Pauline tajt, tlabta tfissirli x'kien ġara sewwa dakinhar li kienet għamlet lat ta' offerta tagħha infisa lill-imħabba kollha ħniena. Għall-ewwel qalt li jien dan ettulek ta' dakinhar li seħ, immint ma tajt każ ta' xejn tiegħi. Pauline tajt dan kien veru. Għax jien kont ġibt ruħi bħalli kieku ma qist ta' ebda siwi dak li kienet qiegħda tgħidli. Immissa s-suktat. Tajjeb. Kont bdejt mixja triq tas-salib tiegħi. F'daqqa waħda ġejt maħkuma minn imħabba hekk qawwija għal Alla illi ma nistax infisser bil-kliem dak li ġrali. Ħlif li ngħid li ħassejtni bħal mitfuqa għal kollox f'ħuġġiġa nar. O x'nar u xaxqa fl-istess ħin. Kont qiegħda naqbad bil-imħabba u ħassejt li kieku kelli nibqa' minut oħra, sekonda oħra f'dak in-nar, ma kontx inkun niflaħ għal qawwa tiegħu bla mammut. U f'dak il-ħin fimt dak li stqarrew ħafna drabi l-qaddisin meta tkellmu mill-esperjenzi ta' għada bħal din li kien ikollhom ta' sikwiet. Iżda tajt jien kelli din l-esperjenza darba biss u għal waqt wieħed. Għax mill-ewwel irġajt sibt ruħi fil-qagħda ta' nixfa li nkun fiha s-soltu. U wara żiedet. Minn meta kelli 14-il sena ġili kelli wkoll l-esperjenza ta' dawn it-tqanqiliet ta' mħabba għal Alla. Kemm ħabbejt lil Alla. Imma dan m'għandux x'jaqsam xejn ma' dak li ħassejt wara l-offerta tiegħi lill-imħabba kollha ħniena. Qatt ma kienet bħal fjamma li bdiet ittemni, li tħossha qed tintemm. Dan il-kliem ta' Ġobb tajt Terezin li jgħid ukoll kieku kellu joqtolni jien fih nibqa' nafda. Dan il-kliem jinsab fil-ktieb ta' Ġobb kapitlu 13 vers 15 li jgħid preċiż: ħajoqtolni jekk irid, mhux se nitkexkex, imma l-kawża tiegħi qudiemu irrid inġiba. Tgħid dan il-kliem saħħarni sa minn tfuliti. Imma kellu jaħod li ħafna żmien sabiex nasal biex inżomm soda f'dan il-grat ta' telqa. Issa wasalt. Alla qiegħdni f'din it-telqa. Ħadni f'dirajh u qiegħdni hemm. Ara, tħossha mħadna f'dirajn Alla. Nintefaw eżis semmi aħna wkoll f'dirajn dan Alla tagħna. Nitolbuha hekk lil din qaddisa ittina l-kuraġġ li dejjem kellha hi.
Pauline tajt, tlabta tajt xi klim ta' għoża u edifikazzjoni li t-tabib de Cornier weġbitni. Uħt, dan mhux l-istil tiegħi. Ħajjaħseb li jrid it-tabib de Cornier jiena nħobb biss is-sempliċità. Nitkexkex bil-biża' quddiem kulturija li jien xi ħaġa kbira. Għax din isa trid tgħid it-tabib ikbar minni jekk noqgħod inwissih u ngħidlu ħsibijiet ta' edifikazzjoni jisni nidher jien aħjar minnu. Qalet jekk nagħmel dan tkun ħaġa ħażina min-naħa tiegħi. Imbagħad komplet. Fl-aħħar mill-aħħar naraf tassew li jiena marida ħafna. Qatt ma jinsejra ninsa ix-xena ta' dolodu. U meta kont qiegħda naqta' d-dem, it-tabib de Cornier kellu ħarsa ta' wieħed infixkel għax beda jara daqshekk marida. Teris mument minnhom tgħid oħt. Ara, huwa minħabba fik li Alla qiegħed jimxi miegħi hekk bil-ħlewwa. M'hemmx aktar viżikanti kien xi treatment li kienu jagħmlula. Imma biss rimedji ħfief. Qiegħda nsofri iva, iżda mhux daqshekk li jkolli nibki. Wara ftit bħarsa ta' brikkuna żiedet ma' dana kollu iva, batilna tajtalmu lej tiġrib li seta' jwassalna biex nibku, iżda ma bkejniex u Pauline tajt kienet qiegħda tifhem it-tiġrib kbir tal-familja u dan it-tiġrib kbir tal-familja huwa dejjem il-marda kifra li ħakmet bl-aħrax lil missierhom Louis Mertin. U Pauline tkompli ir-remedji ħfief li semmi ma damux wisq u tbatija tagħha kienet xi ħaġa li twerwrek. Teris tgħid lill-oħta. Jien bħal daqsxejn ta' lupu gris imsejken li jixtieq b'kemm għandu saħħa jerġa' jmur fil-foresta imma jżommuh jgħix fid-djar. Din tal-lupu gris li qed tgħid Teris tgħid Pauline għax il-papa meta konna d-dar kien iħobb isejħilha hekk lil Teris, inti l-lupu gris żgħir tiegħi. Din il-qaddisa. F'mument minnhom ferħana sejħet lil Pauline u qaltilha għadni kif rajta sfuġ kejken li waqt li kien fuq il-ħajt tal-ġnien der jistenna bis-sabar kollu lill-ġenituri tiegħu minn ħin għal ieħor kien joħroġ bit-tisfira ċkejkna tiegħu biex jgħidilhom ħdejh ħalli jżoqquh. U ħsibt fuq kemm kont nixbħu għax din il-qaddisa wkollu kienet bis-sabar kollu tistenna lil mulej isejħilha għal għandu. U Pauline tgħid qedtilha li jiena kont nieħu gosta bil-kumplimenti qalt li meta nkun insema nibqa' niftakru dan oħt. Int qed tgħidli tħobb il-kumplimenti u jien se nibatlek bosta meta nkun fis-sema. Tgħidilna Pauline, kienet tidher sejra hekk lura f'saħħitha li bdejna naħsbu biex namministrawla l-aħħar sagramenti. Dakinhar ħaduha isfel fl-infermerija lanqas setet iżżomm fuq riġlejha u kellhom jerfawha. Qabel ma ħarġuha miċ-ċella tagħha iżda meta kienet diġà taf li kienu qegħdin jaħsbu biex jamministrawla l-griżma tal-morda b'ton ta' ferħ qalet Isni qiegħda noħlom. Fl-aħħar mill-aħħar mhumiex boloħ ridet tifhem tajt għall-fader it-tabib u dawk kollha li ddeċidew li jagħmlula griżma tal-morda ma mbagħad issuktat. Nibża minn ħaġa waħda biss li dan kollu jinbidel. Ġifieri trid tgħid li jerġa' jibdilhom u ma jagħmlulix dan is-sagrament tal-morda. Mbagħad Pauline tgħid Teris kienet qiegħda tfittex li tiftakar xi dnubiet seta' tagħmlet bis-sensi sabiex tqerrhom sewwa qabel ma tkun midluka biż-żejt tal-morda.
Waslet fis-sens tax-Xam u qalet, niftakar li matul l-aħħar vjaġġ tiegħi minn Alençon għall-Iżjē kont użajt fl-ixkun tal-fwieħa li kienet tatni s-Sinjura Tifen. Din is-Sinjura Tifen kienet il-ħabiba tal-familja tagħhom. U tajdilha Pauline ħadd gost ħafna bih u nxommu u noqgħod nagħmel qed taħseb li hu nuqqas fil-fatt huwa ma nuqqas xejn x'veru. Mbagħad Pauline tajt, meta ratna li xtaqna nkellmuha il-kol għaltinna. Hawn ħafna nies li għandhom xi ħaġa xi jgħidu, Pauline tajt, kienet tidher li qiegħda tfur bil-Lena u rridet tara kif iddakkarna bih din Lena. Għaltinna jekk meta nkun is-sema ma nkunx nista' niġi nilgħab xi logħbi żgħar magħkom fuq l-art, naqbad immur nibki f'ċirokna żgħira. Qegħdin tindunaw eżis semmija, Therese mimlija ferħ għax se tirċievi l-griżma tal-morda li jfisser dalwaqt ser tiltaqa' mal-maħbub tagħha, in-naħa l-oħra. Mbagħad wara li ħarset lejn l-idej nixfa tagħha żiedet tajt, diġà qiegħda nsir skeletru u dan joġobni wisq. Eżis semmija. Inħoss li llum din il-qaddisa tixtieq tgħallem lili u lilek b'mod speċjali l dawk li huma morda gravi ħalli ma jibżawx minn din il-laqgħa li huma sejrin jagħmlu ma' Alla. Kif smajna Tereżina kien moħħha biss li tiltaqa' ma' dan Alla. Tinsewx eżis semmija. Hemm sema tistenna lili u lilek u din il-qaddisa qed turina l-ħeġġa kbira li jkellha biex tmur tiltaqa' ma' dan Alla l-maħbub tagħha. Aħna wkoll, anki fil-ħajja tagħna, inkomplu nitħeġġu b'dak li hija qiegħda tallimna u nagħmlu l-almu tagħna biex inwarbu minna dak kollu li qed ifixkilna fil-ħajja tagħna. Nieqafgħu illum eżis semmija, naraw jekk Alla jrid programm ieħor sa tallimna din qaddisa. Sadattant jien nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses,